Global Marking għall-ewwel darba. Żewġ membri parlamentari involuti fil-futbol. Nilqgħu magħna lil Chris Agius, President ta' St. George's, u lil Carmelo Abela, Segretarju ta' Żejtun Corinthians. Isem kun jom u post fejn toqgħod. Chris Agius u noqgħod Bormla. Carmelo Abela, noqgħod iż-Żejtun. Eta? 49, 49 sena. 39 sena. Status? Miż-żewġ. Miż-żewġ b'żewġ tfal. Post tax-xogħol? Bormla. Naħdem il-bank. Għaliex għażilt din il-kariga? Propjament jiena għamilt 10 snin nilab ma' St. George's, bajt insegwihom. Naturalment sibt ruħi f'dun il-pożizzjoni għaliex fil-klabb tagħna tkun dejjem diffiċli li ssib nies biex jokkupaw kariga fil-kumitat. Ħafna drabi mhux intażilhom imma jażluhomlok. Tagħtu pariri lil xulxin? Iva, jena u Carmen sirna nitkelmu ħafna fuq futbol, konna nitkelmu qabel fuq futbol barrani l-lum. Law sapruħu bħali, f'tim tal-lokal nitkelmu ħafna. Il-parir li kontajtu, l-esperienza li għandi sabiex ma jċappass. Pero l-lum, weħed minna, weħed fil-laqda tal-glabs tal-futbol għallura, nawguralu ħafna xogħol, nitkelmu ħafna flimkienu fejn nistgħu ngħidu li xuxinu kol. Jien nieħu l-parir mingħand Chris. Il-karika tijak fiħdan St. George's FC. President. Il-karika tijak fiħdan Żejtun Corinthians. Segretarju. Kemm ilek tokkupa din il-kariga? Din hija 12-il sena tiegħi. 8 xhur? Għaliex il-klabb ta' St. George's u mhux klabb ieħor? Ovvjament, minn Bormla allura naħseb jekk inkun f'kumitat irid inkun fil-kumitat tat-tim tal-lokal tiegħi. Għaliex il-klabb ta' Żejtun Corinthians u mhux klabb ieħor? Jiena miż-Żejtun, labt maż-Żejtun, sab jiena Żejtun marbut ma' qalbi. Kanta li biċċa strofa mill-innu ta' St. George's. Issa problema. St. George's huwa t-tim l-ewwel fost il-Maltin. Naħseb Enzo Guzman huwa l-persuna idonea biex tkanta dan l-innu għaliex kien kanta hu. Kanta li biċċa strofa mill-innu ta' Żejtun Corinthians. M'għandniex innu għad. X'kien jisma' d-diska tal-Partit Laburista tal-kampanja elettorali tal-1996? Jekk m'iniex sejjer żball, Children. Qed niftakar tajjeb Children. Il-lira Maltija jew l-euro? Naħseb nimxu ma' żminijiet illum l-euro. Għandna l-euro llum. Meta saret il-kurunazzjoni tal-inkwatru tal-Immakulatu Kunċizzjoni ta' Bormla? Nzertaj dilettant ukoll 24 ta' Ġunju 1905. Min kiteb il-mużika tal-antifola tal-Festa ta' Santa Katarina taż-Żejtun? Carlo Diacono. X'i preferi il-mużika ta' snin 80 jew 90? 80 aħjar. Sekemm tkun mużika tajba ta' kull żmien. Għażel minn dawn, mużika rock, mużika pop jew mużika romantika? Mużika pop. Skont iċ-ċirkustanzi, jekk ċirkustanza tkun romantika, allura romantika, però mużika pop ma ddejqniex. Grupp jew kantant li tammira? Kont inħobb ħafna l-Electric Light Orchestra, illum parti mill-istorja. M'għandix xi grupp partikolari, ma l-mużika taljana toġobni mod partikolari. Min ikkanta d-diska Bad Romance? Madonna, Lady Gaga jew Britney Spears? Mata ma nafx naħseb jiena Lady Gaga. Lady Gaga ma naħseb. Pajjiż favorit tiegħek? Malta. L-Italja wara Malta. Fejn jisab il-ground ta' San Siro? Milan, Ruma jew Turin? Certajt inżomm mal-Milan allura naf fejn qiegħed f'Milan. Milan. Il-belt kapitali ta' Ċipru, Ateni, Limassol jew Nikosija? Nikosija. Nikosija. Il-platt favorit tiegħek? Xej sempliċi ħafna, il-platt ta' ġin. Il-platt favorit tiegħi? Kawlata. Għaddi messaġġ il-ħabib tiegħek Carmelo. Li seħbi Carmelo issa li qiegħed fl-ewwel sena fil-kariga tiegħu ta' segretarju ta' Żejtun Corinthians. Nawguralu suċċess, nawguralu promotion. Tidher viċin ħafna għalihom, nawguralu li se noħra ma niltaqgħux allura jkun ifisser li t-tim tiegħi jirbaħ promotion ukoll. Issa ddi messaġġ il-ħabib tiegħek Chris. Nawguralu li Bormla jitilgħu Premier. Intervista interessanti. L-ewwel darba żewġ membri parlamentari f'Double Marking. Toqgħod tgħid mhux fil-politika biss jifhmu, imma anke fil-futbol. Tgħid xi darba se narahom avversarju ta' xulxin fil-Kampjonat Premier. Min jaf, fil-futur, naraw.